Fi żmien ta' sfida kbira għad-dinja kollha il-Maltin affaċċjaw bi kburija dan ix-xokk li ma kienx mistenni. Hekk stqarr il-Prim Ministru Robert Abela f'artiklu f'The Malta Independent fejn stqarr li f'dan iż-żmien tan diffiċli min iħaddem baqa' reżiljenti u l-ħaddiema kienu ta' appoġġ għal min iħaddem. Dan fil-waqt li l-imsieħba soċjali u l-partijiet interessati ħarġu b'idejat fattibbli u soluzzjonijiet malajr. U għannota kif minħabba l-ekonomija b'saħħitha pajjiżna kellu r-riżorsi u kien lest għal dan iż-żmien. Fil-fatt l-iskema tal-għajnuna tal-gvern fil-pagi salvat nofs l-impjiegi fis-settur privat, fil-waqt li l-vouchers għamlu tajjeb għan-nuqqas ta' infieq mit-turisti f'pajjiżna. Dan apparti li r-rata ta' qatt f'pajjiżna baqgħet tonqos ġimgħa wara ġimgħa. Il-Prim Ministru Abela stqarr li l-budget huwa denju għal nazzjon kburi li rnexxielu jibqa' sod quddiem l-ikbar sfida u li jrid itejjeb il-futur. Stqarr li Gvern Nazzjonalista lura fl-2009 fi żmien ta' riċessjoni kien naqqas l-investiment pubbliku bin-nofs. Madankollu dan il-Gvern f'dan iż-żmien ta' pandemija se jkompli jinvesti ħafna iktar. Stqarr li 10 snin ilu l-awsterità kienet sinjal ta' prudenza, illum l-awsterità hija sinjal ta' falliment u ta' gvern li ma jemminx fil-familji u n-negozji ta' dan il-pajjiż. U għatem jgħid li l-kwalità tal-ħajja tajba, l-ugwaljanza u l-iżvilupp uman issa se jkunu parti integrali mill-viżjoni ta' dan il-gvern. F'artiklu fuq The Sunday Times of Malta Mart il-Prim Ministru Dr. Lydia Abela stqarret li l-pandemija laqtet bl-aktar mod lil ħaddiema nisa hekk kif sa ftit tal-jiem qabel kien tħabbar il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika f'Ġunju, in-numru ta' nisa li jirreġistraw għax-xogħol kien tela sa 3 darbit u nofs aktar mis-soltu. Stqarret li dan huwa fenomenu globali hekk kif rapport minn Nazzjonijiet Magħquda juri kif il-pandemija se titfa' miljuni ta' nisa fil-faqar minħabba it-tip ta' xogħol li jagħmlu. Għalhekk spjegat li huwa kruċjali li dan ma jseħħx f'pajjiżna u jidher li l-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika għamel ħafna għal dan il-għan hekk kif nofs in-nisa li kienu bla xogħol f'Ġunju issa reġgħu jinsabu impjegati. Dan fil-waqt li l-vouchers għenu sabiex mijiet tan-nisa jerġgħu jiksbu l-indipendenza ekonomika tagħhom. Hija leqet il-budget tas-sena d-dieħla imħabbar mill-Gvern hekk kif permezz ta' bosta miżuri f'dan il-budget qed ikunu ssalvagwardjati l-kisbiet kbar li għamlet il-mara fl-aħħar snin. Fost l-oħrajn semmit il-miżuri ta' żieda fiċ-Children's Allowance, iż-żieda fl-in-work benefit u t-titjib fir-rifużjoni tat-taxxa. Dan fil-waqt li l-fatt li l-iskejjel reġgħu qed jilqgħu l-istudenti qed iwassal sabiex il-mara tista' tirritorna lura għal ħinijiet tax-xogħol normali. Semmit ukoll kif għall-ewwel darba nisa li kienu jħallsu l-bolla meta kellhom bejn 16 u 19-il sena u li għal xi raġuni arkajka ma kinux jikkwalifikaw għal pensjoni issa ser ikunu qed jirċievu il-pensjoni wkoll. Dr. Abela temmet tiddeskrivi dan il-budget bħala wieħed progressiv u li awgura tajjeb sabiex wara l-pandemija pajjiżna ikollu futur aħjar.